Surġen tal-Pulizija kien sema lill-Avukat Karmel Kirkop irrabjat jitkellem fuq il-mobile ma xi ħadd dwar xi pagamenti jinbis qabel l-assassinju tal-Avukat. Dan ħareġ minn xhieda fil-qorti waqt il-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-każ kontra l-aħwa tal-Maksar Adrian u Roberta Juice, Jamie Vella u George DeGiorgio eċ-Ċiniż. Is-surġen Emmanuel Scicluna stqarr ukoll li sema lil Kirkop jistaqsi meta ser tagħtini dawk il-pagamenti. Il-persuna li kien fuq in-naħa l-oħra tat-telefonata ma semmix fl-awla, iżda fl-istess żmien tal-assassinju, wieħed mill-akkużati fil-każ, Adrian Juice, kellu jagħti 600,000 euro lil Kirkop. Is-seduta trattat 17-il xhieda dwar l-assassinju ta' Karmel Kirkop kif ukoll ta' Daphne Caruana Galizia. Madwar 12 terabyte ta' informazzjoni relatata ma' Darren Dabono u Jeffrey Ketkuti ġiet ippreżentata fil-qorti waqt il-kumpilazzjoni ta' evidenza fil-konfront ta' żewġ tirġiel. Dabono qed jiġi mixli bit-traffikar ta' fuel fil-waqt li Ketkuti qed jiġi akkużat b'ħasil ta' flus. Quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Di Mek xed l-espert tat-teknoloġija li ħejja rapport dwar it-tagħmir elettroniku marbut ma' dan il-każ. L-espert eżamina numru ta' laptops u iPads, 22 mobile, 22 memory card, diversi hard drives, computers u servers li ammontaw għal 12 terabyte ta' informazzjoni. Darren Dabono kien iddaħħal jaħdem bħala persuna ta' fiduċja tal-eks ministru nazzjonalista u eks kummissarju Ewropew Joe Borch, fil-waqt li Jeffrey Ketkuti kien anka għamel filmat li fih imbott tal-kandidatura ta' David Casa fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Sudanista 22 sena inżamm arrestat wara l-inqabad b'wieħed u 40 qartas ta' droga moħbija fil-kalzetti. Nar il-ġimgħa Ali Ahmed Mohammed Maommi kien involut fi ġlieda u sofra ġrieħi serji minħabba allegat daqqiet ta' sikkina li qala. Wara li l-Pulizija intervjeniet instabu l-qratas ta' droga sintetika. Il-qorti semet li Ali Mohammed inqabad b'din is-sustanza f'ammonti li ma kinux għall-użu esklusiv tiegħu u f'anqas minn 100 metru l-bogħod minn skola. Fix-xhieda tiegħu Maommi qal li kien jagħmel użu sostanzjali minn din is-sustanza. Min-naħa tal-Pulizija qalet li mhux l-ewwel darba li l-akkużat xellef difrieħ mal-ġustizzja. Mara ta' 49 sena ġiet illiberata wara li l-qorti kienet ikkundannata 40 jum ħabs fuq tlajjara l-prostituzzjoni hekk kif irriżulta li l-Pulizija ma jnexxilhomx jippruvaw li l-intenzjoni tagħha kien għall-iskop ta' prostituzzjoni. Il-mara natat is-sentenza taħtija lura fl-2019 u kienet ittellat il-qorti wara li l-numru ta' Pulizija innutaw li l-mara waqt li kienu għaddejjin fuq rondi. Il-Pulizija wissewa biex tmur id-dar u qalu lilha flimkien ma' żewġ nisa oħra li se jittieħdu passi kontrihom. L-imħallef Consuelo Xerri Herrera rimarkat li l-Pulizija nnutawa f'okkażjoni waħda u osservat li l-Pulizija kienu tal-fema li kienet qed titlajja iżda ma spjegawx kif waslu għal dan ir-raġunament. Emmanuel Mikallef, magħruf ukoll bħala DJ Lito, kien jaħti għall-inċident ta' traffiku li fih huwa tilef ħajtu. Fl-istess waqt, il-qorti lliberat lil Jason Zammit li kien mixli bil-qtil involontarju u kien akkużat ukoll li saq il-vettura b'manjiera traskurata u perikoluża. Għal dawn l-akkużi tal-aħħar, il-qorti sabet lil Zammit ħati u multatu 232 euro, iżda l-Maġistrat Nadin Lija sostniet li l-manuvra li għamel ma kkaġunatx il-ħabta. Il-każ seħħ fid-29 ta' Mejju fl-2016 f'Bormla u involva tliet karozzi. Jidher li Mikallef kienet isuq wara Zammit meta Mikallef ipprova jaqbżu. Ġara li minn faċċata kienet ġejja karozza oħra u għal daqstant Mikallef ipprova jerġa' jidħol fil-karreġġata meta hawnhekk laqat il-karozza ta' Zammit. Kawża tad-daqqa, il-karozza ta' Mikallef inqelbet u hu kien iċ-ċertifikat mejjet fuq il-post għaliex sofra mhix iksur f'moħħu. Skont esperti tal-qorti rriżulta li Mikallef kien taħt l-effett tax-xorb, kellu traċċi tal-kannabis u li kienet isuq b'mod eċċessiv.